Għalkemm hemm politiċi li jimxu bil-konvenjenza u mhux bil-konvinzjoni, dan il-gvern dejjem ġab l-ewwel interess tal-persuna. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat meta s-Sibt wara nofsinhar indirizza seminar internazzjonali organizzat mill-Forum Żgħażagħ Laburisti u li għalih kien hemm preżenti membri mill-Young European Socialists u l-International Union of Socialist Youths. Dan jikkontrasta bil-kbir mal-Partit Nazzjonalista li għalkemm qed jgħid li jaqbel ma' din il-liġi ppreżentata fil-Parlament dwar l-Unjoni Ċivili, fl-istess waqt qed jgħid li hemm emendi li ma jaqbilx magħhom. Il-Prim Ministru semma wkoll kif apparti l-liġi dwar l-Unjoni Ċivili, ftit jiem ilu l-Gvern daħħal fis-seħħ il-liġi li permezz tagħha żgħażagħ ta' 16-il sena ser ikunu jistgħu jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-mexxej Laburista fakkar kif Malta llum għandha r-raba' l-inqas rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u minkejja dan, il-Gvern xorta ser jkun qed jimplementa l-garanzija żgħażagħ ta' tagħlim taħriġ u xogħol. Joseph Muscat qal li l-Forum Żgħażagħ Laburisti kellha sehem importanti matul il-kampanja elettorali fejn intwera b'mod ċar li ż-żgħażagħ mhumiex biss il-futur iżda huma l-preżent.